insibuhom bil-qiegħda fuq bank fil-ġnien tal-bandli ta' Ħażabbar. Ħdejhom basktijiet mimlijin bil-ħwejjeġ u affarijiet oħra personali. Kienu s-sitta ta' filgħaxija ta' nhar l-Erbgħa. George Zammit u s-sieħba tiegħu flimkien ma' żewġ ulied subien ta' 2 u 11 sena kellhom joħorġu minn post fix-xajra għaliex ma kellhomx biex iħallsu l-kera, apparti l-kontijiet tad-dawl u ilma u biex jixtru x'jieklu. Jien ma naħdimx għax marit, għax fil-preżenti qiegħed fil-rehabilitation. U jiena fil-preżenti ma niflax inħallas dik il-stima ta' 300 fix-xahar, plus l-ikel u plus id-dawl u l-ilma. Għal ftit jiem sabu Ken flokanda f'Witrajn fejn minn barra li ħarġu xi flus huma ingħataw xi għajnuna mill-awtorità tad-djar li mbagħad iżda wafqet. Situ lokanda iżda ma setax jibqa' mingħajr garanzija li se jitħallas mingħand l-awtorità. Il-housing qalu li jgħiżomuna 15-il ġurnata hemmhekk. Wasal 15 u għall-isma' dan isma' ma nistax għax huma ma jridux jħassu iktar. Sabu wkoll il-qalb tajba ta' żewġ pulizija mill-Lasa ta' Ħażabbar illi tawhom xi flus minn buthom. Hawnhekk George jgħidilna illi saħansitra il-Prim Ministru wedu illi se jgħinu. Il-Prim Ministru. Kellimtu għalli issa nirranġaw kollha. Is-sibt kellimni u l-bira. Kelmet l-ammara tiegħek. Il-bira. Mbagħad laħaq ġiju. Għalt issa nirranġaw kollha, George. Għalt issa nċempillhom li George kellem lil Mart il-Prim Ministru anka wara li l-lukanda ma setgħetx tibqa' żomm lilu u l-familja tiegħu. Għax ġej stramita li il-ġismu l-lukanda kaċċina u mortant t-telesma, ekk ikwe, għalt li issa nċempillhom. George jgħid li l-għajnuna imweda baqgħet ma ġietx. Wara li l-4 filgħaxija sabu Ken f'garaġġ vojt u miftuħ li għadu fi stadju ta' kostruzzjoni ġew informati li jistgħu jorqdu l-lejl għand il-YMCA. Iżda l-ħamis filgħodu kellhom joħorġu minħabba nuqqas ta' spazju u marru wkoll għand l-appoġġ. George Zammit informa lil One News illi t-tija tiegħu aċċettat illi ż-żoma għandha lilu u lill-familja tiegħu.